li dan il-kapitlu jsir Ruma. Kont diġà Bologna u l-kelma bdiet tiġri se jsir l-Italja, se jsir Settembru. Jiena qatt ma ħsibt li se jkolli l-opportunità sa nkun wieħed milli nkun f'dan il-kapitlu biex nagħti daqqatit. Għaliex li se jsir l-Italja jiena nappartieni għall-provinċja Dominikana ta' Malta, bl-ebda mod ma ħsibt li sa nkun magħhom. Biss meta waslet it-talba fil-istudentat ta' Bologna lis-Sur Mast ngħid is-segretarju tal-kapitlu li għandu bżonn 3 studenti li qegħdin Bologna, il-kriterji li talab li kienu 3 li dawn it-3 jkunu isuqu, jitkellmu bl-Ingliż u li jkunu professi solenni. Min 14 student li konna, kont l-unika wieħed li kelli it-3 kriterji li talab is-segretarju. Allura bl-ebda mod ma stajt ngħid le, u aċċettajt mill-ewwel mas-Sur Mast bil-patt illi jaċċetta l-provinċjal. Ftit wara tela l-provinċjal kien f'Mejju li għadda, kien tela l-provinċjal Bologna għall-ordinazzjoni diakonali tiegħi u għatlu ħa pjaċir Patri Pawl mill-ewwel għall-iva, opportunità titlifix. U wasalna, ġejna il-kapitlu. Bdejna l-kapitlu wasalna hawnhekk Santa Sabina, 29 ta' Awwissu, il-Ħadd, 3 studenti. Matteo Montalcini mill-provinċja tan-Nord tal-Italja, Domenico Spadafora minn provinċja tas-Sud tal-Italja u jiena mill-provinċja ta' Malta. L-għada 2 morna is-Salesjanum fejn kellu jibda l-kapitlu ġenerali ta' din is-sena u preparajna dak li kien hemm nippreparaw. It-tlieta kienet ġurnata b'impenji kbar. Mas-6:30 ta' filgħodu tlaqna lejn l-aeroport ta' Fiumicino u bdejna nilqgħu il-vokali, il-kapitolari ġejjin minn diversi partijiet tad-dinja. Għall-ewwel tajtu iwa ħaġa żgħira, imma trid tikkoordina wkoll minibus li ma jistax jgħabbi iktar minn 8 nies biex timlih u fl-istess ħin jilħaq jerġa' jiġi sakemm jingħaqad grupp ta' 8 persuni oħra. L-għada l-erba' beda l-kapitlu. U aħna bdejna x-xogħol li ma jidhirx. X'inhu xogħolna fil-kapitlu? Dak kollu li kien hemm bżonn. Tqassim ta' karti fil-laqat fis-sala l-kbira fejn jkun hemm il-vokali, f'interventi irresqu l-mikrofon. Fis-segreterija, photocopies, organizzazzjoni oħra mas-segretarju, Padre Francesco Ricci. Dak kollu li jkun hemm bżonn. Ħafna xogħol li ma jidhirx, imma jrid isir. Jekk ikun hemm ftit karti, ftit dokumenti xi jitqasmu lill-vokali, xi ħadd irid iqassamhom. Il-problema tikber għaliex bħalma nafu fl-ordni għandna 3 lingwi, il-Franċiż, l-Ingliż u l-Ispanjol. U kull vokali jagħżel lingwa. Allura kull dokument ikun ippubblikat, ikun stampat fi 3 lingwi. Inti ma tistax taqbad u tqassam id-dokument bħal meta jkun f'lingwa waħda, trid tagħżel il-persuna u tagħżel il-lingwa li huwa jkun jippreferi jew tkun il-lingwa tiegħu jew tkun il-lingwa li jippreferi li jitkellem biha. Xogħol ieħor, sewqan, ħafna sewqan u ħafna qadi. Tiskanta kemm meta jkollok 172 persuna jgħixu f'post wieħed kemm jinqalgħu ħtiġijiet li laqqas toħlomhom. Hemm wieħed minnha li qiegħed jagħmilha ta' xufier u kull ma jkun hemm bżonn mill-ewwel imur u jixtri. Ma dan ukoll peress li l-post għalkemm huwa kbir ħafna huwa limitat fil-kmamar u m'hemmx 172 kamra, hemm ftit inqas. Qegħdin ftit minnha noqogħdu Santa Sabina. Allura ta' kuljum rridu mmorru minn Santa Sabina
għas-Salesianum, vjaġġ ta' madwar 25 minuta. Wara l-ikel ta' nofsinhar jerġa' jkun hemm vjaġġ mis-Salesianum għal Santa Sabina, ieħor minn Santa Sabina għas-Salesianum f'xi tlieta ta' wara nofsinhar, u vjaġġ ieħor l-aħħar vjaġġ mis-Salesianum lura għal Santa Sabina wara l-ikel ta' filgħaxija. B'hekk wieħed jara li x-xogħol li jinvolvi dan il-kapitlu mill-ajutanti bħalna, għal minkejja li ma jidhirx, huwa wkoll importanti li jsir. Wieħed mill-isbaħ mumenti li għext f'dawn il-jiem tal-kapitlu kien lejlet l-elezzjoni tal-Majjistru Ġenerali. Il-Vespri solenni, l-adorazzjoni u mbagħad kien hemm l-att penitenzjali. X'intara 172 Dominikan, kulħadd jinfirex biex iqer biex l-għada ssir il-Quddiesa tal-Ispirtu Santu qabel l-elezzjoni. Kien mument tassew sabiħ hekk tara dik il-fraternità. Momenti oħra sbieħ ta' dawn il-ftit ġimgħat li qed ngħixu flimkien huwa l-Quddies huwa hija liturġija. Imma kif tkun organizzata minn kull lingwa hija xi ħaġa li ma ssibiex kullum kien. Tara kulturi differenti, hemm anke vokali mill-5 kontinenti, allura kulturi differenti. U l-istess għall-filgħaxija, l-liturġija ta' filgħaxija wara l-għasar xi ħaġa li timmeraviljan hija l-kant tas-Salve Regina xejn tara 172 il-ġenet persuna minn ma nafx kemm il-lingwa differenti, ma nafx kemm il-pajjiż differenti, kollha nkantaw flimkien is-Salve Regina li tagħmilna l-koll Dominikani, il-koll aħwa f'dan l-ordni Dominikan. L-għażla tal-Majjistru kien qed jissemma, ngħid li kien qed jissemma, u billi kont ħafna fis-segreterija fl-ewwel jiem, bdejt nara wkoll anke fuq il-monitor tal-kompjuter ritratti tiegħu u xi oħrajn li l-aktar kienu msemmijin. Allura ma nistax ngħid li l-għażla ta' Patri Bruno kienet daqshekk sorpriża għaliex kien hemm indikazzjonijiet u indikazzjonijiet qawwija tiegħu. Ma kienx l-uniku indikat imma kien wieħed mill-indikati. L-impressjoni tiegħi nafu l-ewwel darba ntqajt miegħu Malta kien ġie bħala provinċjal tal-Provinċja ta' Franza fl-IOP tal-2009 u ftit kont kellimtu għax huwa fl-impressjoni tiegħi bniedem ta' ftit diskors u forsi għax jistwi. Biss fil-għaxija kien Santa Sabina hawnhekk għamilna l-għasar flimkien u sellimli u qedlu nitlob għalik u daħaqli u qalli grazzi. Ovvjament bil-ftit Franċiż li naf jiena u jaf bl-Ingliż, bit-Taljan ma stajniex nikkomunikaw. L-impressjoni tiegħi tal-Majjistru li huwa bniedem li jdum biex jieħu deċiżjoni imma meta jieħu deċiżjoni jieħodha tajba. Mhuwiex bniedem li jħobb jidher innu tajtu anke f'ġimgħa u iktar li ilu Majjistru fil-liturġija dejjem ifittex post mwarrab jew l-aħħar bank jew taqbel l-aħħar bank f'ġenb minkejja l-Majjistru ma jfittix l-ewwel post. Biss din ma tnaqqas mill-kapaċità tiegħu. Forsi għax huwa mistħi ma jfissirx li mhux kapaċi. Imma naħseb li bniedem li qabel jieħu deċiżjoni idum jaħsibha.